sal-età ta' 5 snin, is-sieq il-pala tas-sieq tkun għaddejja minn diversi żvilupp. Meta tiġi biex tixtri żarbun, irid ikollu dawn, jisa checklist. Checklist, all right. Pokers tradizzjonali. Dawk li titfaġġu fihom? Eżatt. Dawk huma mhumiex rakkomandati li jintużaw fit-tfal. Għakom għal-episodju ieħor ta' Kelmiet ma' Bambinelli. Illum se niddiskutu l-iżvilupp tas-sieq fit-tfal. U għalhekk magħna l-podologista Annelise Sejkel-Kassar. Kif aħna Annelise? All right, thank you. Il-boys all right? All right, il-boys all right, jikbru. Grazzi tal-qajt l-istedina tiegħi. Thank you, inti. Mela, nibdew niddiskutu ftit l-iżvilupp tas-sieq. Minn meta jibda as-saċ? Mela, ara, ħafna nies, ġifieri inklużi aħna fil-kbar, normalment jisna s-sieq ma tantx intu daqshekk importanza. Vera. Għax jisna l-iktar parti tal-ġisem il-bot u jisna naħsbu li qegħdem ġas biex nimxu, mentri bħala parti tal-ġisem hija komplessa ħafna, biss is-sieq fiha 26 għadma. 26 il-fit il-pala, ġifieri mill-aksa għal-swaba. Apparti li jumbat fija l-ġogi, għandna 35 ġog, apparti mbagħad it-tendons u l-ligaments li jżammu l-istruttura tas-sieq f'posta. Ġifieri għalkemm hija xi ħaġa li ħafna min-nies ma tantx jagħtu kasha ħlief meta mbagħad jibdew il-problemi. Hija parti funzjonali ħafna importanti mal-komplement tal-ġisem. Issa, bħala żvilupp, is-sieq tgħaddi minn perjodi differenti. U bħala sieq tibda tifforma bħala structure tas-sieq, l-arċ, eċetera, tibda tifforma gradwalment. U din is-sieq ovvjament qed nitkellmu kemm il-pala kif ukoll ir-riġlejn. All right. So, meta ovvjament it-tfal once li jitwildu ġifieri qed nitkellmu minn newborn, tgħaddi minn diversi stadji sakemm is-sieq u r-riġlejn jieħdu l-pożizzjoni tagħna l-adulti mbagħad. Li tkun tajba l-mixi. Eżatt. Issa, normalment ara ħafna mill-ġenituri jibdew jisom ikollhom dawn il-concerns tagħhom, ħajaraw jekk is-sieq hux dritta, jibdew jaraw tajt il-pala tas-sieq qiegħda tifforma sew, tajt li l-koppa qiegħda f'pożizzjoni kif suppost, u tagħmel isemmi li bejn l-età ta' newborn u sena u nofs. Ħafna mit-trabi ikunu jidru ġifieri jekk tarhom on weight bearing bil-wifqa, jibdew jinnotaw li s-sieq qed tieħu din il-forma. Isa l-bracket. Eżatt, dik ngħidula bow legs. U dak huwa proċess normalissimo. U speċjalment meta tfal ikunu telqu jimxu, issa mbagħad nitkellmu daqsxejn iktar il qudiem. Peress li ħafna mit-tfal ikunu għadhom bin-nepi. Hija normali li s-sieq ħatieħu dik il-forma. Iżgur, għax huma ma jistgħux imsiekem jimxu sieq ħabba n-nepi. Eżatt, il-ħib allura ħatieħu dik il-forma l-irkoba bħajkunu l-bot minn xulxin u juru dik l-apparenza tal-li ngħidula bħala terminoloġija bow-legged. Mbagħad qisu bejn 18-il xahar u 30 xahar is-saqajn u r-riġlejn jibdew jidrittaw. Però tkun għadha ma drittax il-final alignment kif suppost, għax imbagħad bejn 3 u 4 snin it-tfal ħafna minnhom jibdew jimxu b'dik li ngħidulhom knock knees. Jiġifieri il-ħib jibda jidritta. Right? L-għadma l-kbira, l-fimer tibda tidritta, però l-irkopop jidħlu l-ġewwa u jibdew jaħbtu ma' xulxin. Jiġifieri dan qed nitkellmu l-oppost ta' kif kienu fil-bidu. Eżatt. Imbagħad once li jaqbżu dawk l-4 snin ikunu deħlin għal-5 up till the age of 10 ir-riġlejn flimkien ma' saqajn jibdew jieħdu l-pożizzjoni dritta kif suppost. All right. Issa, ovvjament, aħna qed nitkellmu dawn huma on books biex niftehmu, ġifieri mbagħad dejjem hawn min ħad id-dritta l-osiju qabel, hawn min ħajibda jimxi b'knock knees
iktar mill-4 snin. All Ġifieri right. mhux kulħadd l-istess. Ovvjament dawn huma linji gwida biex ovvjament jisna aħna nimxu magħhom bħala professjonisti, però there is no such l-ispeċi cut off line li ngħidu għandu 4 snin da saqajħadu ma bdewx. U mhux bil-fors tiġi, jiena safina fina ma nasibx li l-kbir tiegħi jagħmilha. Mhux bil-fors. Mhux bil-fors. Mhux bil-fors. Għaw min ikollu certain amount of degree, għaw min ikollu ftit li inti laqas tkun. Jista' jkolli għax innotajt, Fimt? eżatt. Però ħafna mid-drabi dawn huma l-fażijiet li għaddu minnhom it-tfal għall-iżvilupp Għall-iżvilupp tas-sieq. tas-sieq. Il-pala. Normali li tkun mibruma, per eżempju, naq mibruma l-barra, jew naq mibruma l-ġewwa. Issa dik hija l-istess, ġifieri ovvjament jekk aħna ħanibdew naraw kif suppost ġifieri nibdew mill-ħib l-adma tal-fimer, ġifieri l-adma twila, Twila. l-irkoppa, il-qasba tas-sieq u mbagħad l-aksa u l-pala. Issa, meta inti għaddejja minn dawn il-fażijiet fejn qegħdin nippruvaw ovvjament ħajjellajnja kif suppost ħanġibu good alignment ġifieri bejn il-ħib, il-fimer, l-irkoppa u l-qasba tas-sieq. Ovvjament ħajinbidlu l-pożizzjonijiet tal-pala tas-sieq. All right. Jiġifieri meta inti għandek din il-bawleg li spjegajna, ovvjament xi naqra s-sieq ħatkun tidher fuq il-naħa ta' barra. Fuq il-naħa ta' barra, eżatt. Mentri mbagħad jekk inti s-sieq x'inti fil-pożizzjoni meta jibdew l-irkoppa biħabtu ma' xulxin, ovvjament xi naqa dik li ngħidu l-internal rotation tas-sieq, ovvjament ħajkun hemm. Alright, ġifieri dik hija komuni bejn 3 to 4 years. Dik għabdu żgur it-tifel tiegħi. Għax kont se ngħidlek jekk naraw li s-sieq tkun mibruma, meta għandna nġibuhom għand podologist. Issa, mela aħna sal-età ta' 5 snin is-sieq il-pala tas-sieq tkun għaddejja minn diversi żvilupp, right? U jekk ikollok taqbad it-tfal, ġifieri a good sample ta' tfal, bejn l-età ta' sena u 5 snin, u tħares lejn il-pala tas-sieq, il-pala tas-sieq tidher bħala ċatta, u dik li ħafna nies isejħula l-flat feet. Il-flat feet. Però li jkun qed jiġri aħna fil-qiegħ tas-sieq ikonna dik li nitwildu biha ngħidula fat pad. U sa 5 snin din tkun għadha hemm. Imbagħad bejn l-età jisu ta' 3 u 5 jibdew jiffurmaw l-arches. All right, idumu daqshekk, all right. Infatti aħna as a general rule ovvjament jekk ma jkunx hemm problemi, tfal qabel l-età ta' 5 snin nippruvaw ma nikkorreġuhomx. All right. Ma nikkorreġuhom saqajhom dawk li ovvjament nsejħulhom soletti. All right, okay. Ġifieri aħna bħala podiatrist nippruvaw ma nintervjenux. Ovvjament jekk ma jkunx hemm problemi. U dawn problemi nkunu qegħdin naraw fuq dawn il-fatturi. Tfal li jkunu ġifieri qed nitkellmu 3.5 to 5 li jkunu jaqgħu spiss. Issa meta nitkellmu jaqgħu spiss, ġifieri huma mixjin u letteralment sieq titfixkel f'oħra. All right, ma jżommux il-pala dritta. Tant kemm tkun qiegħda tinqaleb is-sieq li huma jimxu jibda jkollhom dik li ngħidula in-towing gait, u jibdew itelfu lil xulxin. Ġifieri dik waħda. Jekk ma jkunx hemm complaints mit-tfal ta' uġieħ, ġifieri uġieħ persistenti, li ovvjament meta aħna niżaminawhom nindunaw li hemm problema kif qed jimxu kif in il-farma tas-sieq. U 3 jekk naraw u din ġieli kellna il-parents jikkomplejnjaw li pereżempju tkun għadha kemm xatt żarbun. U da żarbun wara ftit, ġifieri nitkellmu ftit xhur, ġifieri xarejn 3 maximum, ta' żarbun ikun letteralment spiċċa. Tant kemm ikun inqaleb iż-żarbun il-laħwa żgur. Li inti normalment fit-tfal mhux bħall adulti aħna għad nimxu ħafna, nagħmlu ħafna, ġifieri waqt ix-xogħol, eċċetera, ġifieri ovvjament bħala wear and tear ħajkun hemm iktar fuq żarbun tal-kbar milli tat-tfal. Però ġieli jkun hemm każijiet fejn ikollhom ħafna wear and tear fiż-żarbun. Laħwa. Minħabba l-mod kif tkun il-farma tas-sieq. Għax il-weight ma jkunx distributed. Il-pressure ma tkunx distributed evenly. U s-sieq tant kemm tkun qiegħda tinqaleb li ovvjament hemmhekk
ma nkunux nistgħu nistennew sa 5 snin, għax ovvjament irridu nilqgħu il-problema Minn mill-bidu. qabel. Però jekk ma jkunx hemm dawn il-3 fatturi li semmejt, aħna qabel l-età ta' 5 snin nippruvaw li ma nittrattawx. Li nħalluhom tiżviluppa waħedha. Nagħtuha fil-mod liberu tagħha, mod naturali tiżviluppa. Imbagħad wara 5 snin, ovvjament niċċekkjawhom, nagħmluhom dik li ngħidula aħna biomechanical examination u naraw jekk dawn it-tfal jibdew jibbenefikawx minn soletti. Alright. U hija tajjeb illi pereżempju jgħidu ta' 5 snin, ħalli naraħ mixi normali, ħanieħdu ħanara li m'hemmx problemi. Iva, dik ovvjament dejjem inti bħal meta tmur għand dentist, Eżatt. mhux ħadot tistenna li jkun hemm il-problemi biex imbagħad tmur. Ġifieri check-ups huma dejjem inkoraġġiti u ovvjament jekk any concern lil parent ikollu dejjem tajjeb jitkellima. Eżatt. L-lum il-ġurnata u ħafna servizzi. Mela, eżatt, veru. U radar mill-li noqogħdu nfittxu fuq Google, għax inti meta tfittex pereżempju titħolu t-Google ħatara kollox speċi worst case. Mis-sempliċi għal-worst, maħna bħala ġenituri li l-worst ħanħarsu. Allura ovvjament inti any concerns tajjeb titkellima di check-up tmur fin-nofs, ġifieri U mela. xejn kbir. It-tfal mhux ħajweġġhom hemm l-ebda intervent. Ġifieri u inti tkun serraħ trasek. Eżatt, Ovvjament eżatt. ħafna drabi ikonna per eżempju jgħid tajdli għax jiena, meta kon żgħid għax kien naqlibu għadni naqlibu għam sal-lum. Ovvjament il-ġenetika ħata tilab part importanti wkoll, ġifieri hemmhekk iktar u iktar ta' min jiċċekkja u mbagħad bżonn nieħdu azzjoni. Eżatt, fem. Di iktar ma tkun kmieni fil-verità aktar aħjar, għax iktar jaċċettaw. U llum il-ġurnata komparati per bħal meta aħna konna żgħar. Għaw ħafna, ġifieri, altru per eżempju tiġi persuna ta' 30 sena biex tikkorreġi, u altru jiġi tifel ta' 5 snin. Ma s-tefet ħafna problemi ħafna fuq is-silsla problemi tad-dar fuq ukoll. kollox, ġifieri problemi fuq l-irkoppa, problemi fuq id-dar, fuq is-siq, ġifieri posture, kollox. Kollox, ġifieri vera noħduha for granted, għax di xi ħaġa li. Mbagħad once li ikonna l-problemi, ħatwaqfek mill-li tkun tista' tagħmel affarijiet kull jum għax ovvjament saqajk ħadd tidġorhom kull jum miegħek kull fejn tkun. Mbagħad ovvjament tibda tipprova tagħmel affarijiet biex tirranġa. Eżatt. Mentri ovvjament iktar kemm ħatilħaq kmieni bħal kull problema oħra, iktar ħajkun. Dejjem aħjar. U it-tfal ġieli jkollhom il-ħobża fuq. Dik ukoll hija komuni ħafna u again, hija parti mal-iżvilupp tas-siq. Ġifieri għax kif qed ngħidu. Hawn min ikun tkun tidher is-siq ċatta ħafna. Dil fedbet tkun vera evidenti li s-siq hija flet. U hawn min ikollu l-istruttura fuq. Ma normalment once li tiġi aligned sew, ġifieri l-alignment tkun posta u għallax dik titlaq. Ħafna drabi dik ma tibqax tagħti il-problemi. Ovvjament, rigward din, once li tfal ikunu telqu jimxu, ovvjament iż-żarbun dejjem ikun magħmul bil-fastener biex inti tissikka u tħol kemm hemm bżonn biex ikun saqajh komda. Kon ġejja li dik il-mistoqsija ta' żraben. Mela, qabel nsaqsik ta' żraben, meta għandna baby qed ninnotaw pereżempju ċikroli qed jitlema l-affarijiet. Ovvjament ikun qed jaħseb biex jitlaq jimxi. Kif għandi nħallih id-dar? Żarbun, kalzetti, ħafi, għax tisma' minn kollox, le ħalli ħafi, le libsu żarbun għax jibda jibrom siqu. X'inhu l-aħjar? Ħalli isma'ha minn għandek. Mela ra, it-trabi, ġifieri ħanibda from newborn, importanti kemm jista' jkun inħallulhom saqajhom liberi kemm jista' jkun. Jiġifieri qed nitkellmu liberi, pereżempju, jekk inti qed tlibsu baby grow, trid tara li l-baby grow mhijiex qasira. Irrid ikun kapaċi li saqajh ġol baby grow iniżilha u jtellaħħa, għax ovvjament jekk il-baby grow ħadd tkun żgħira, saqajha tibqa' l hekk u m'għandux fejn. Ma jkunx jista' jċaqlaq. U inti tfal, ovvjament xin jibdew jiskopru li dejjem s-saqajn ara kemm jagħmlu moviment. U importantissimu ħafna li t-tfal saqajhom u idejhom ukoll ovvjament ikunu free. Ġifieri taħt baby grow per eżempju m'intix ħadd libbes u tajt u par kalzetti, żewġ par kalzetti konna mela jien ta' ġifieri. Għax ovvjament ħabba l-kesħa, speċjalment tkun l-ewwel baby. Eżatt. Imma
importanti ħafna li jkunu liberi kemm jista' jkunu anke pereżempju jkunu għadhom ġal prem tiġi li tara u żraben u billaċ u slippers. Le, għax ovvjament inti kif qed ngħidu għall-moviment, ħafna sikkar ta' kalzetti u żraben ma jagħmlux tajjeb għad-dwiefer. Id-dwiefer ikunu għadhom soft ħafna, il-tarment jisom karta jkun. Veri som karta jkun. U mal-iċkem pressure tista' tikkawża dawk li aħna ngħidulha minn growing toenails, ġifieri ġieli konna babies. Joħassra li d-difer jikber taħt il-ġilda. il-ġilda. Allura inti kemm Dak jista' iweġġa jkun ħafna ħafna, ġifieri jweġġa fil-kbar jaħseb wara fis-sar. Kemm jista' jkun constraints ta' kalzetti ġraben is-sikkati ma jkunx hemm. Issa, il-proċess biex jitilqu jimxu jikun bi-stadji, u jibda dak li ngħidulu aħna jibda minn hemm ikun arkubteħ u jipprova jagħmel il-pass ħajqum, once li jibda jqum jibda jipprova jimxi minn distanza qasira, sakemm imbagħad ikollu l-full konfidenza u jitlaq jimxi. Issa, aħna bħala podiatrist nirrekomandaw li it-tfal qabel ma jibdew iqumu. Ġifieri din mhux kien darba bil-qiegħda u rajtu qam qatt libissu żarbun le. Sakemm huma it-tfal ikunu għadhom ma bdewx iqumu mal-affarijiet u qed juru l-interess li jibdew jimxu, it-tfal m'għandhomx jintlibsu żraben. Alright, ġifieri qabel jibda dak li nsejħulu Cruising ma jibdewx biżraben. Imbagħad x'in inti tibda tinnota li t-tifel qed jagħmel qed iżid f'din li ngħidu l-cruising li ħinkollu bil-qiegħda ħinkollu jqum bil-wieqfa. Imbagħad hemmhekk jistgħu jibdew jilbsu dak li ngħidulhom il-pre-walker shoes. Alright. U dan huwa dan is-żarbun. Alright. U speċi tgħidli x'inhi d-differenza bejn ngħidlek bejn pre-walker u żarbun normali. Mela kif qed naraw għandu ovvjament arqub li żarbun suppost dejjem irid ikollu arqub. Artab. Fl-istess ħin imma li għandek hawnhekk ħajkollok ġifieri ħajitla mal-arqub u ħajkollok forma ta' support. Alright. Imbagħad ovvjament kull żarbun ta' tfal irid ikollu fastener, ġifieri jew velcro jew lazz, ovvjament fit-tfal iktar prattiku bil-velcro u kif għatlek l-ewwel, ovvjament tista' twessa kemm trid skont l-għoli, ovvjament tal-wiċċ tas-sieq. U l-iktar ħaġa importanti li jkollu pre-walker huwa il-flexibility fin-naħa ta' qoddim tas-sieq. U dan li xogħlu ħajkun biex hu ħajjejn l-tfal x'niġu biex jagħtu dik il-forza biex iqumu dan ħajtawweġ magħhom, u ovvjament ħajjejnhom. Ġifieri da qisu bejn il-kalzetti u żarbun. Eżatt. U meta jiġu biex jixtruh jissejħu pre-walkers. Alright. Issa, once li mbagħad ikunu telqu jimxu mod indipendenti, u mbagħad naqilbu għal dak li ngħidulu l-first walker. Alright. Ġifieri tkun telaq sew. Trid ikun telaq sew. Sew li inti taraħ jimxi b'mod konfidenti. Alright, li tafdaħ waħdu. Li tafdaħ waħdu li pereżempju jekk kien jagħtaw telaq jimxi minn hawn sal-mejda qed jimxi b'mod tajjeb mhux jaqgħu jqum. Dak il-każ dan ikollu bżonn biex anke hu jekk hu qiegħed waqa' x'inwaqa' iktar ħajkun kapaċi li jqum iktar tajjeb. U mbagħad mela once li jkun telaq u telaq jimxi b'mod konfidenti, hemm naqilbu għal first walker. Alright. Issa l-first walker ovvjament jekk ħanaraw komparat ma' dan, mela għandu l-arqub daqsxejn iktar sod. Alright. Dawn l-istess, alright, u mbagħad huwa daqsxejn iktar sod. Imma fl-istess ħin meta niġu biex nixtru żarbun, irridu naraw li hu kapaċi biżżejjed jintrewa minn hawn xorta. Bħala ammont range of motion għandu ħafna inqas ovvjament il-first walker. Imma xorta x'in dan it-tifel ħajġi biex iqum xorta għandu xi forma ta' bend. Alright? Imbagħad jekk aħna niġu biex jiena pereżempju meta jiġu parents jgħidli x'laħjar żarbun, x'nista' nlibbishom. U din l-istess pariri li nagħti għat-tfal, ovvjament għall-kbar ħa nagħtiha għat-tfal. Inti dejjem żarbun meta tiġi biex tixtri żarbun,
irrid ikollu dawn, jisa checklist. biex Checklist, tiftehom. all right. Mela l-qiegħ ovvjament ħajkun daqsxejn oħxon mhux ċaċċat mal-art. Ġifieri biex inti Alright. dejjem hemm xi ħaġa as a form of shock absorption. Għandek l-arqub, irid ikun sod biex ovvjament tħagż mal-arqub. Again, din dejjem nenfasizzaw nagħmel ħafna enfasi il-fastening. Any zarbun li m'għandux velcro jew lazz, Ġifieri slip-ons mhux slip-ons tajbin. mhumma tajbin xejn. Prattiċi ma mhux tajbin. Prattiċi imma mhumiex tajbin. Għax inti aħna rridu nżommu f'moħħna li l-ankle joint l-aksa hija waħda mill-iktar joint b'saħħithom ġossieq. All right. Alright? U għandha ħafna moviment. All right. Iġifieri issa mela aħna ovvjament inti minn trabi ma kemm nibdew nikbru l-iktar ħajkonna moviment, ovvjament meta nkunu żgħar għandna ħafna moviment iktar minn xi ħadd kbir. sewwa. Żgur. Allura aħna rridu nillimitaw dan il-moviment żejjed li tista' ssir fuq l-aksa. Okay. Allura inti meta inti għandek lazz, meta għandek velcro, ħażżomm l-istabilità fis-sieq. Ġifieri inti x'in tibda Alright. tinduna, x'in taqfer il-lazz, tgħid isma' da s-sikkat naqas żejjed, da jisu għandi fejn. Fimt? Allura ovvjament bihom qed nillimitaw dan il-moviment żejjed li jkun hemm fis-sieq. Tajjeb. Mbagħad ovvjament ikun hemm ċertu tfal li jkollhom dak li ngħidulhom hypermobility. Ġifieri il-joints tagħhom tant kemm ikunu flessibbli li jkollhom iktar milli suppost. Alright. Mbagħad bda għalhekk imbagħad aħna dejjem nenfasizzaw li jkollok xi ħaġa biex Għax iktar ma tkun soda, ovvjament inqas riskju ta' injuries ukoll riskju ta' fis-sieq. injuries, Li huwa li jirbuwa pereżempju. dik waħda, ovvjament tillimita kemm tinqaleb is-sieq ukoll, alright. Ovvjament tkompli tgħin għall-iżvilupp tas-sieq biex kemm jista' jkun kif spjegajna qabel forma tajba. post. Il-wissa taż-żarbu li importanti li inti dejjem tkejjel il-wissa taż-żarbun u kif tkejjelha. Ekku għadħal saqsi. Mela, il-pala tas-sieq, xin tagħmel iż-żarbun mal-qiegħ tas-sieq, iż-żarbun ma jridx ikun iddjaq mill-iktar parti wiesa tas-sieq. Li tiġi ħafna drabi Hawnhekk bejn l-għadam Bejn l-għadam. Eżatt. Jekk iż-żarbun ħajkun iddjaq, ħajweġġaħhom. definitely li mhux tajjeb. U tgħid għax imbagħad jistwessa, jew għax imbagħad jerħi żarbun le. Inti kif tippruvah irid ikun kif suppost ikunu komdi l-swaba. Xubad naħseb nagħmlu ħsara l-għadam tal-ġem. Definitely. U il-loli taż-żarbun, ovvjament iridu li jkun hemm spazju biżejjed fejn is-swaba Jistgħu jiċċaqalqu b'mod liberu. Ġifieri dawk huma. Ġifieri jekk ikollok tiċċekkja biex tara jekk żarbun għax tajjeb ċi tfittex dawn il-fatturi li semmejt. U fit-tfal, peress it-tfal sihom tikber mal-ajre. Għamin jgħidlek ixjulhom eżatt għax mhux tajjeb. Ixjulhom bil ħajservik. Kemm irid ikun eżatt veru jew nistgħu nħallu pereżempju supa. Mela, jiena l-pazjenti tiegħi nħobb ngħidilhom eżer rule of thumb li meta jiġu biex jippruvaw żarbun, x'in jilbsuh, il-parent tkun kapaċi ddaħħal seba' wieħed fuq wara. Ġifieri bejn wara taż-żarbun u l-arqub jista' jidħol seba'. U dan xi nitfal ikunu bil-wieqfa. Bil-wieqfa, importanti. Vera tagħmel effett xi nippruvawlhom iż-żarbun. Importanti x'in ikunu bil-wieqfa. Tajjeb. Ovvjament, jekk ma jidħol seba' huwa żgħir, ovvjament jekk jidħlu jekk hemm seba' huwa laxk iżejjed. Eżatt. Għax nimmaġina li mhux tajjeb ikun laxk ħafna għax mhux ħajoffri s-support li suppost joffri Apparti żarbun. minn hekk, apparti li ovvjament is-sieq tiġri ħafna l qudiem u lura, nżidu dak li ngħidulu extra friction li s-sieq ma taħolx għaż bija. Fimtu mbagħad hemmhekk jibdew il-problemi. U mbagħad tas-sajf, għax di ħafna wkoll tkun problema, għax fis-sajf. Ovvjament kemm jista' jkun it-tfal meta għax inti meta jkunu l-iskola, once jkunu l-iskola, taf li għandek żarbun, xajtunhom iż-żarbun għadu bihom għandek il-maġġoranza tal-ġurnata qegħdin biż-żarbun. Covered. Imma fis-sajf u fil-vaganzi, dik tkun struggle kbira għal ħafna ġenituri biex iġġiel it-tfal jifmu li jridu joqogħdu b'xi żarbun id-dar. U għas-sajf kemm jista' jkun din
għalina l-kbar separa tfal. Il-krakar, dawn Flip-flops, sliders. flip-flops dawk huma kollha ħżiena. Sejk ħadd ilbishom ftit biex it-tifel mar il-baħar mod. Mod, U alright. għamel xi ġurnata jiġri bih ma tieħor. Bħalna. Jiġifieri anka dawk li jkunu magħluqin minn ġewwa jkollhom Dawk xejdulhom bħalissa. il-clogs. Eżatt, dawk. Il-clogs mhumiex ħżiena sal-aħħar, jiġifieri jiena jekk inti mbagħad ikollok tagħżel biex tixtri papoġġ tas-sodda, ngħidlek isma' ixtri clogs. Għax almenu uża ċinga, ovvjament mhux karku. Żgur għax inkella. Almenu għandek daqsxejn żgħira Support. support. Però again hawnhekk mal-aksa xorta m'għandekx dak is-support kemm hemm bżonn. Imma jiena nħobb ngħidilhom li jisom dejjem jaqsmu l-ġurnata fit-tnejn, vaganzi, holidays, weekends u hekk. Alright. At least jagħmlu l-ewwel jisuha f'stanari kollhom żarbun tajjeb. U mbagħad jekk iridu jilbsu xi ħaġa bħal clogs. U jekk joqogħdu ħaffin, problema. Ifimni, Tija jitsenajnek, anka fix-xitwa ħaffin. jekk inti pereżempju tkun għamlu ġurnata l-iskola, u mbagħad ġew u għadu ħafja. As such mhux Daqshekk problema. Nar meta jagħmlu l-ħinijiet it-twalet nitkellmu, ovvjament. Għalkemm ċertu ammont ta' ħin li jkunu jistgħu bħala tactile sensation biex niftehmu li jħossu l-art u hekk dik hija tajba biex bħala development Ta' sensory. ta' sensory, fimt? Imma ovvjament imbagħad tas-sieq irridu nieħdu ħsiebha wkoll. Naħseb li żjed ħabba shock absorption. Ħabba shock absorption, again, ħabba moviment żejjed, u ma speċjalment pereżempju dawn it-tfal li eventually kollhom pereżempju soletti. Naraw li pereżempju fix-xitwa jilbsuhom kuljum u kif suppost, ma tiġu s-sajf u nispiċċaw dak li nkunu rbaħna u ġibna u bħala correction li għamilna matul ix-xitwa nitilfuh kollu fis-sajf. Veru. Jiġifieri dawk it-tfal li ovvjament mbagħad eventually kollhom bżonn soletti, iridu xorta fis-sajf kemm jista' jkun xorta joqogħdu pereżempju bit-trainers. Alright. Fire socks tal-cotton u trainers u jużaw is-soletti. Alright. Imma again, imqar dawk is-6 to 8 hours, imbagħad il-kumplament. Pereżempju, jekk ikollna naraw sandli bħal dan li kollu warqu fuq wara u għal Żgur għax jipprovdi support. Kif spjegajna xorta għandu da support, hawnhekk Għandek il-velcro. Eżatt, hawnhekk ukoll ħatwessa biżżejjed. U għalmenu saqajhom xorta mikxufin. Imma Eżatt. fl-istess xorta ninżammu s-support li għandna bżonn. Tajjeb. Tajjeb, mela. Konnet nitkellmu fuq il-mixi. Il-walkers. Il-walkers huma tajb jgħinuhom biex jitilqu jimxu. Jekk qegħdin nitkellmu fuq il-walkers tradizzjonali. Dawk li titfaġġu fihom. Eżatt. Dawk huma mhumiex rakkomandati li jintużaw fit-tfal. Istrina, alright, ġifieri sewwa kienu kont nisma'. Eżatt. Għal ħafna tkun xi ħaġa li vera jkunu eċċitati biex jixtruhom għax ikunu sbieħ u dal-ħafna. Żgur jistgħu jilagħbu, tista' tħallihom jimxu. Eżatt fihom u inti sakemm tagħmel xi ħaġa. Eżatt. Poġġejthom ġo fihom. Però le, il-ħsara li għamlu fuq l-iżvilupp dak kollu li semmejna fil-bidu biex issir tidritta l-lajm ikun l-lajmen tajjeb, dak kollu jintilef. Il-laħwa, alright. Għaliex inti meta huma jkunu ġal-walker, awtomatikament kif ikun l-istruttura tal-walker xin ipoġġu bil-qiegħda, issi ħatiħu din il-funzjoni, din il-pożizzjoni. Alright. Alright? Apparti minn hekk, ħafna mid-drabi meta jitpoġġew ġal-walker l-ewwel fil-bidu li jkunu jitpoġġew, it-tfal biss ikunu qed ilaħqu saqajhom mal-art. Saqajhom ċatta mal-art. Alright. U jqogħdu ħafna fuq panat subajhom. Eżatt. U jagħmlu ħafna forza kull darba li inti qed tipprova tagħmel pass dak il-biss kollu li jibda jsir fuq il-ponat ta' swaba. Iġifieri lanqas il-ġamperus. Laqqas il-ġamperus. Alright. Ne, għax Għax xinet tgħid qed ngħid il l-ġamperu l-istess ħaġa jagħmlu, eżin tista' tbaxxih u ġieli kont nitfala mhux ikux intaħt jiena. ma fimt, ġifieri dawk huma kollha illum il-ġurnata jeżistu alternattivi ta' walkers. Alright. Ġifieri dawn it-traditional walkers li aħna nafu bihom, tpoġġi bil-qiegħda.
jeżistu dawn li ngħidulhom Isom pushers, dawnu. Eżatt. Għax l-estate wieħed għawna biex nsaqsik għal dan. Eżatt. Ġifieri dawn huma tajbin. Huma tajbin għaliex dawn jinkoraġġixxu anzi l-tfal biex jitilqu jimxu fil-verità. Għaliex inti dawn jużawh f'dawk il-fażijiet li tbejna nispjegaw l-ewwel jibdew dawn li ngħidulu cruising. Eżatt. Jippruvaw jaqbdu mal-affarijiet u jitilgħu u dan jużaw lilu. Eżatt, Ħafna drabi l-ewwel ftit pass bihom jirnexxilhom jagħmlu il-passi iktar kmieni milli kieku ħallejtu pereżempju sa xi 8 xhur, 9 xhur ġa dawn il-walkers. Ovvjament il-walker għandu l-vantaġġ li taf żgur li mhux ħajaqa'. Iva, ovvjament dejjem dan tittoqgħod ma'. Dan tittoqgħod miegħu, imma at least taf li mhux qed tagħmel ħsara. U xort għandhom fejn jilagħbu ġifieri. Iva mela. It's tiegħi vera jħobbuhom dan. U baċ jgħajja jiġi jgħu jilagħab. Fimt, magħhom huma jkunu iktar ħosshom konfidenti għax għandhom xi ħaġa ma xi iżommu. Eżatt, issa qed iżommu. Ġifieri awtomatikament jibnu l-konfidenza bir-rata tagħhom kif jixtiequ huma. U dejjem hemm xi ħaġa li jisom isma' hemm il-backup. Biex f'każ jkunu ħajja. Iżommu miegħu. Ġifieri dawn huma a very, very, very good alternative għal walkers tradizzjonali li ħafna min-nies nafu bihom. Ġifieri dawn, pereżempju, nista' nħallu, ovvjament da jgħidlek minn 6 months plus niftakar. Ovvjament 6 months għax għandek ikun bil-qiegħda u jibda juża dan. Ġifieri bħala età. Jistgħu jibdew Once li jibda tiela mal-affarijiet nistgħu ntuwilu. Eżatt, ġifieri hu jista' jibda jiffamiljarizza ruħu miegħu ta' 6 months. Mhux qed tagħmel xejn ħażin. Aħna bejsu ma semmejniex ukoll il-normal sa meta jitilqu jimxu vera qasaqsejtilek. Normalment jisu bejn 10 months to 18 months it-tfal jitilqu jimxu. All right. Issa. Again, din hija on books ħassiba. On average, eżatt. Ġifieri aħna dejjem hawn min ġieli telaq qabel 10 xhur, kien hawn min, u kien hawn min qabel 18 xahar u kien għadu ma telaqx jimxi. U hija tgħidli ħafna min-nies jisom dik ikunu once li jalqu l-wan u jkunu għandhom ma telqux jimxi. Nistennew amur, issa sena u 3 xhur. Fimt? Imma aħna ovvjament meta jiġi xi ħadd ikun qabes l-18 months u għadhom ma telqux jimxu. Aħna insaqsu pereżempju, jagħti huma l-affarijiet. Jgħid jipprova jitlaq idejh jekk għam bil-wifqa, joqgħod bil-wifqa waħdu just imma on the same spot imma joqgħod waħdu, ġifieri hemm ħafna affarijiet. Għax ħafna drabi li jkollhom bżonn it-tfal huma an extra push ta' konfidenza mela. Jiġifieri ħafna jekk sa 18 months għadhom ma telqux jimxu u ma jagħmlu dawn kollha li semmejt, it-tifel huwa les biex jitlaq jimxi. Ġast għax m'għandux dik il-konfidenza full kemm iħoss li għandu. U nistgħu ngħinu ovvjament dawn l-affarijiet nimmaġina li. Eżatt, dawn huma affarijiet li jgħinuhom ħafna, ovvjament jekk inti taraħ li dan qed iqum bil-wifqa, qed jipprova jagħmel il-pass imma timxi. Tipprova pereżempju toqgħod quddiem u tgħidlu Isa. Ejja pereżempju. U dejjem isek you increase the distance bejn jew l-ewwel tibda żommlu ġi xi dej u tibda bejt waħda. Fimt, ġifieri dawn huma affarijiet. U mbagħad ovvjament jekk aħna meta nibdew insaqsu, nibdew naraw li dawn hemm ċertu affarijiet li u lejt imma għadhom ma x'qed jagħmilhom, u mbagħad ovvjament nibdew naraw xi tip ta' intervent, xi tip ta' eżaminazzjoni iktar fil-font. Imma ovvjament dawn huma kollha gwida, ġifieri bejn 10 months u 18 months huma it's a guideline. The normal jew the average. Eżatt, it's the average. Ovvjament, kif qed ngħidu, any concern jitkellmu ġifieri di dejjem importanti f'kull ħaġa. Ġifieri kif edna, dejjem aħjar tiċċekkja xejn u jaf ikun għal xejn. Fimt, imma mhux bil-fors illa l-lulu ma laqajt imma nżodu ma telaqx jimxi. Fimt, ġifieri. Ifhem aħna nkunu fuq il-milestones nkun speċjalment fuq l-ewwel baby għax it-tieni baby tidra li tgħid eżatt, issa kollox trid tagħmel by the book. Eżatt. Imma ovvjament dejjem hemm 18 months of the days, 19 months. Fim ġifieri dawn huma
bit-tfal, lanqas għax pereżempju tgħid li l-kbir telaq jimxi ta' sena. U żgħir qabel sena u nofs għadu ma telaqx jimxi pereżempju. You can't compare. U f'kull ħaġa ta' tfal dini wkoll ma tistax U żgur għax meta t-tinidu miktar għaw min inkwita, jista xejdek suppostit jara il-ħu jew il-loħ. Mux bil-fors. Eżatt. U għaw tfal li jkunu minnom dik il-kelma li nużaw tipo għazzir. Eżatt. Fim ġiviri għalih jekk u qed jinqeda biex imur minn posta li jħor billi krolja, per eżempju. Għalih jgħajlekum jiena li mux tajjeb jgħatek, tajjeb, u xorta jinqeda, għalih xorta meċa u meċa distanza li rrit. U għasal fejriet. Fimt? Allura, xkultant ukoll tkun it-semeter li huma kif it-tfal iħossuhom komdi u jagħmlu l-pass tagħhom. Għax nimmaġina pereżempju għaw tfal jaqbżu l-crawling. Dawk jitilqu sora bil qabel għax b'xi mod iridu jaslu. Eżatt, fim ġifieri hawn min pereżempju jiena l-kbir tiegħi ma kienx għamel crawling. Istrina kien beda jimxi qabel ma beda jikrolja, ġifieri telaq jimxi u mbagħad il-crawling għamlu wara. Għamlu wara. Fimt? Għal-meta jgħja. Eżatt, għax kien, infatti jina kont nużalhom ħafna il-walkers. U ta' 7 months kien tiġaj maħħa u jipprova jagħmel il-pażrin għalija kienet vera xi ħaġa li vera enitu biex jitlaq jimxi. Bat il-crawling għamlu wara x'inskopra li jista' jikkrolja wkoll, għamel crawling wara. Jiġifieri dan memx regola kollox fiss. Eżatt. Jiena dawk li ġast innotajt il-walkers mill-esperjenza tiegħi li pereżempju kellu wieħed tal-injam u kien mimli bil-blocks. Peress tal-injam għal-bidu sakemm rabba l-konfidenza bil-wifqa kien aħjar tal-injam. Missan kabda il-plastiku kun iktar ħafif. Eżatt. Dan iktar anka għalihom biex iġorruh u hekk iktar faċli tal-injam ovvjament tqil. Imma again, ovvjament peress li jgħinom daqxej iktar għax u ħajkun stabli iktar mal-artu biex umu ħajjajnom iktar. Eżatt, u l-vantaġġ tagħhom kif li jkollhom it-tojs ukoll magħhom għax inti jekk għandek il-blocks xorta wara ħareġ minnu ħadd użaħ xorta. Eżatt, ekku. Tajjeb. Jiena naħseb illi l-qatna presso poco dak li għandu x'jaqsam mal-iżvilupp tas-sieq. Ekku. Dejjem jekk ikollhom xi mistoqsijiet dejjem tistgħu tkellmuna fuq il-paġna ta' Facebook. Grazzi ħafna tal-informazzjoni, vera kienet interessanti. Gost ħafna. U vera, għallimtini affarijiet ġodda, xina per eżempju li dik li jibrom naqasi u ġew għannu sajta. U fil-fat kont ħanajdlek wara, kont ħanajdlek nasib irrid nġibu biex taraħ, imma issa ntiħ ċans sa 5 years. Eżatt. Thank you ħafna ħafna. Thank you inti, Abigail. U thank you lilkom li segwejtuna. Grazzi.